L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-poplu ta' Amalek qam u tqabad ma' Iżrael f'Rafidim. Mosè qal lil Ġoswe: għażel irġiel u mur tqabad ma' Amalek. Jien noqgħod wieqaf fuq il-quċċata tal-għolja bil-ħatar ta' Alla fidi. Ġoswe għamel kif qallu Mosè u mar jitqabad mal-Amalekin. Mosè, Aaron u Hur telgħu fuq il-quċċata tal-għolja. Kull meta Mosè kien jerfa' jdejh, Iżrael kien jirbaħ. U kull meta kien iniżżel idejh, kienu jirbħu l-Amalekin. Meta jdejn Mosè bdew jitqalu, ħadu ġebla u qedu ilu taħtu. U qgħad bil-qiegħda, waqt li Aaron u Hur żammewlu dirajh wieħed kull naħa. Hekk idejh baqgħu sodi merfuqa sa nżul ix-xemx. U Ġoswe qeret lil Amalek u l-poplu tiegħu b'xifer ix-xabla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet. Imnejn se tiġini l-għajnuna? L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li għamel is-sema u l-art. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ma jħalli qatt lil riġlek jotor, ma jonoss dak li ħarsek. Ara la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Il-mulej hu dak li ħarsek. Il-mulej hu id-del tiegħek fuq lemintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ażiż, ibqa' mixi b'dak li tallimt u ammint bisħieħ, għax taf mingħand min tallimtu, u għax sa minn żogħżitek sirt meħtla tal-kodba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf li wassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija imnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jirawwem fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin f'isem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. X'għandar il-kelma. Insisti f'waqtu u barra minn waqtu. ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-talim. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas ħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu tgħidlu: għammilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla, jew għax se nħabbel rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni, ħa nagħmilha ħaq
biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal, isimgħu ftit xjejt li mħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaqq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaqq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej.